Fil-Knisja ta' Santa Marija fl-Imqabba ingħatat l-aħħar tislima lill-artist Mark Malija li miet fit-23 ta' Lulju fl-età ta' 59 sena wara li kien iddaħħal l-Isptar Mater Dei b'urġenza. Fi knisja ippakjata, Duranton D'Amato spjega li Mark Malija kien persuna li kien verament iħobb lil Kristu u għalhekk illum u jinsab f'idejn Alla. Fil-qudiesa semma kif Mark Malija kien bniedem pjuttost kontroversjali e kif kien ta' spiss juża il-medja soċjali tiegħu biex jgħaddi xi kummenti ribellużi. Iżda fuq kollox, Mark Malija kien jesprimi l-ideat varji tiegħu permezz tal-arti. Arti li skont Duranton D'Amato u kien juża biex jesprimi wkoll l-imħabba tiegħu lejn Alla. Fl-omelija tiegħu Anton D'Amato qal li Mark Malija kien bniedem dirett u li ma kienx joqgħod idur mal-lewża. Però dan mhux għax kien bniedem arroganti iżda għax kien bniedem ta' ħafna għarfien u li kien jaf jitħadded. D'Amato spjega li hu kien imur sal-bottegin ta' Mark Malija u hemmhekk kienu jitkellmu fit-tul dwar diversi affarijiet e kif Mark Malija kien bniedem ta' ħafna opinjonijiet b'saħħithom. Mark Malija kien missier ta' 3 tfal u ħabib ta' bosta persuni li l-koll kienu preżenti waqt din iċ-ċerimonja.